Habemus papam, eminentissimum, ac reverendissimum Dominum, Dominum Robertum Franciscum, Sancte Romane Ecclesiae, Cardinalem Prevost. Il-mument li nstema' isem il-Papa l-ġdid Robert Prevost kien wieħed emozjonanti ħafna l-numru ta' patrijiet Maltin Agostinjani li mhux biss kienu jafuh personalment, imma kellhom esperjenzi vasti miegħu li żgur se jibqgħu naqxin f'qalbhom. One News tkellem ma' żewġ patrijiet mill-istess ordni tal-Agostinjani li fil-ħajja reliġjuża tagħhom għamlu ħbieb ma' Robert Prevost fosthom f'pajjiżna u anke barra minn xtutna waqt xi missjoni. Il-provinċjal Agostinjan Patri Lesliga tiddeskriva lil Papa l-ġdid bħala raġel mistħi u rakkuntalna diversi stejjer kif dawn l-aħħar snin u ġie Malta diversi drabi u saħansitra qatt fil-kunvent ta' Santu Wistin fil-Belt Valletta waqt din il-mawra. 13 sena kien Pirjol ġenerali tal-Ordni tagħna u diversi drabi allura f'dak l-irwol ġi iżurna semana għamil visti fil-provinċja tagħna u allura sema lil kull patri wieħed iktar minn darba ippresjeda kapitli tagħna ġifieri nikkalkula qiegħed li qatt m'għandix in-numru eżatt imma li naħseb kien Malta xi 7 minn darbiet bħala Pirjol ġenerali apparti li mbagħad kien ġie bħala kardinal sentej ilu meta anki presjeda l-Qudiesa il-Mosta imma ġie anki f'dan il-kunvent dakinhar f'dik is-sjara. Patri Leslie urina wkoll ktib ta' tifkiriet bil-kitbiet ta' numru ta' kardinali li żaru pajjiżna fosthom dik speċjali ta' Papa Leone 14 li tmur lura għal sentejn ilu. Hawnhekk spjegalna wkoll li mill-ewwel mumenti tal-papat tiegħu der li se jipproġetta l-kuntatt sabiħ li għandu man-nies. Minkejja li hu ġej mid-dinja żviluppata mill-Amerika, mill-Stati Uniti, u kien missjonarju fil-Peru f'post li huwa fqir ħafna. U naħseb dik id-dinja, dik l-esperjenza poġġitu grounded ħafna. Brabta mal-esperjenzi tiegħu bħala missjonarju għal 20 ta' snin fl-Amerika t'isfel, One News tkellem ukoll ma' Patri Rafael Abdilla li dedika ħajtu jgħin lil minhu fil-bżonn, dan flimkien ma' Robert Prevost. L-iktar żmien li waqgħu narah miegħu li kelli meta kont il-missjoni tal-Alġerija. Jiena kelli xorti li nagħmel 20 sena fil-Brażil. Mbagħad wara ġejt imsejjaħ biex inkompli l-missjoni ġewwa l-Alġerija. Dak iż-żmien kienu il-ġeneral tal-Ordni Agostinjan. U bħal kull ġeneral anka Prevost, il-Papa Leon 14 illum kellu mħabba kbira lejn din il-missjoni partikolari.